Rajtu fej ġabuna fej tefawna, Għalluna li ħanġu Girls Out u xamilna tefawna ġo vill-oħra naraw il-water polo. Ma mhux water polo, qed taraw x'qed jagħmlu l-irġiel tal-villa. Mux water polo allura, Jixxarbu għal dak l-erba' tfajliet li daħlulhom. Helwin, daw l-erba' ġodda, dik hemm Mari. Mari! Għara ma semmilix il-Mari. Daqshekk issa fuq rakien naqbdu magħha, issa l-enerġija kollha Kontra Mari. Okej, jien parir ta' ħbib naħseb li għandek bżonn tkellem lil Kion ftit għax qisu tefajnieh fuq oħra ma ħarix Uwa taħħa Kion muħħa jagħmel xejn biex idejjaq lili. Ibusuli sormi jekk iridu. Ibusuli sormi mhux terdela subajja kellek jaħasra Kion. Mari!